Il-Gvern ser ikun qed jestendi l-COVID Weight Supplement sal-aħħar ta' Jannar. Dan ħabbru l-Prim Ministru Robert Abela fuq il-profil tiegħu ta' Facebook l-erba' flaxija wara deċiżjoni mill-Kabinett. Huwa sostna kif dan il-mument hu kruċjali li jibqgħu jiġu sostnuti dawk l-aktar affettwati bl-effetti negattivi tal-pandemija. F'kummenti li ta' fi Brussell hekk kif kien qiegħed jattendi għas-Summit tal-Kunsill Ewropew, il-Prim Ministru saħaq kif dak li pajjiżna ilu jippreserva fl-aħħar xhur issa jrid ikompli jkun sostnut. Ridna niżguraw ruħna li qatt ma nħallu lin-nies waħedhom, li ikollna ċertezza sa fejn possibbli li ma jkollniex impjiegi li jintilfu. U bekk li llum, ironikament, f'pandemija għandna lanqas rata ta' qatt li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. U dik hija xi ħaġa importanti ferm għax ix-xogħol mhux biss jagħti d-dinjità lill-bniedem imma jgħix ukoll lill-familji. U ridna niżguraw li dak kollu li gwadanjajna f'dawn l-aħħar xhur ma jintilifx dal-mument importanti. Moa News, il-Ministru għall-Intrapriżi Mirjam Dalli stqarret kif il-Gvern qed jibqa' jsegwi s-sitwazzjoni mill-qrib sabiex ikompli jistudja l-bżonn li tkompli tibqa' tiġi estiża din l-għajnuna. Dan sabiex f'dan iż-żmien fejn l-ekonomija qed tkompli tirkupra l-ebda negozju ma jitħalla waħdu. Irridu kif qegħdin nagħmlu inkomplu insostnu lil ħaddiema u anke lill konsumaturi. U l-istess kif qegħdin nagħmlu bħalissa fejn jidħlu l-prezzijiet tal-enerġija, qegħdin naraw li nkomplu ngħinu lill-kumpaniji bil-weight supplement biex jipproteġu l-impjiegi u biex f'dan il-mument fejn kulħadd qed jipprova jirkupra mill-pandemija dan il-Gvern ikun qed jgħin u mhux jostakola dak l-isforz. Sa dan ix-xahar il-Gvern se jkun ħareġ aktar minn 600 miljun euro f'għajnuna tal-COVID Weight Supplement biex żamm il-kumpaniji u n-negozji għaddejjin u jipproteġi l-ħaddiema Maltin u Għawċin. Dan assigura li pajjiżna jkollu l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea.